Il-Kunsill tal-Ewropa faħħar l-eżempju ta' Malta għat-tiġdid tal-istrateġiji u l-pjanitazzjoni sabiex tissaħħaħ l-ugwaljanza għal persuni LGBTIQ+, b'mod speċjali il-persuni transgender. F'rapport ta' 45 paġna l-Kummissjoni kontra r-Razziżmu u l-Intolleranza fera imwaqfa mill-Kunsill tal-Ewropa sabiex tħares id-drittijiet tal-bniedem, ġienu ta' sodisfazzjon il-ftuħ ta' klinika speċjalizzata għal persuni trans fraħal ġdid. Ir-rapport isemmi wkoll it-tissieħ ta' relazzjoni bejn il-pulizija u l-komunità LGBTIQ+, fosthom l-ingaġġ ta' persuni LGBTIQ+ fil-korp tal-Pulizija. Il-Kunsill tal-Ewropa jirreferi għall-istrateġija ta' kontra r-razziżmu u l-klim ta' mibeda li bissem tas-soċjetà ċivili il-Gvern beda jiġbor l-informazzjoni dwar fost oħrajn il-vjolenza kkawżata mill-klim ta' mibeda. Hawnhekk ir-rapport isemmi t-twaqqif tal-Aġenzija għal vittmi tal-kriminalità illi fost oħrajn tgħin vittmi ta' klim ta' mibeda. Dwar l-integrazzjoni tal-immigranti u refuġjati f'Malta, il-Kunsill tal-Ewropa jsemmi l-programm ta' integrazzjoni li tfassal għall-immigranti adulti bl-isem ta' I Belong li huwa maksub fost oħrajn sabiex l-immigranti jintegraw fis-soċjetà. Ġienu tagħtu ukoll li l-programm li ddaħħal f'Malta mill-2022 sabiex jiġu mejjuna familji Ukreni vittmi tal-gwerra Russa. Madankollu l-Kunsill tal-Ewropa jesprimi tħassib dwar in-nuqqas ta' servizz ta' counselling għal ġenituri ta' tfal intersex minħabba li fost oħrajn għadha mhijiex konkluża ir-reviżjoni tal-protokolli mediċi sabiex japplikaw għal persuni intersex. Ir-rapport ikkritika wkoll lill-medja għal rapportaġġ li sejjaħ stereotipiku dwar l-immigranti u li l-immigranti mhumiex rappreżentati biżżejjed dan is-settur. Hawnhekk isemmi wkoll il-vjolenza kontra l-immigranti u kummenta dwar in-nuqqas ta' fiduċja illi għandhom l-immigranti fl-uffiċċji tal-Pulizija minħabba allegazzjonijiet ta' abbużi fil-konfront tagħhom. Ir-rapport jipproponi diversi rakkomandazzjonijiet fosthom protokolli ċari għal persuni intersex, tissaħħaħ il-ġlieda kontra l-kliem ta' mibeda, speċjalment fil-konfront tal-immigranti, ikun assigurat li l-kumpaniji li jipprovdu l-internet ineħħu għal kollox il-kliem ta' mibeda mis-sistemi tagħhom u l-forzi tal-ordni jingħataw iktar taħriġ sabiex ikun miġġieled ir-razziżmu.